L-anzjani tal-Marsa se jkunu qegħdin igawdu minn ċentru ta' matul il-jum ġdid li ġie inawgurat mill-Prim Ministru Robert Abela flimkien mas-Sindku tal-Lokal Joseph Azzoppardi l-Kunsillieri. Bl-investiment f'dan iċ-ċentru kofinanzjat minn fondi tan-Norveġġja bidel is-sala li ma kinitx qiegħda tintuża biex issa ser tkun qiegħda tippromovi anzjanità attiva. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna li ma hemmx komunitajiet b'saħħithom jekk ma jkunux inklusivi u ma hemmx komunitajiet ġusti jekk ma jaħdux ħsieb il-ħtiġijiet ta' kulħadd. B'dan il-proġett mill-Kunsill Lokali tal-Marsa u oħrajn bħalu fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela għandhom valur kbir għal dawk li ser jibbenefikaw minnu. Fil-fatt il-Prim Ministru tenna kif il-proġett jippromovi wkoll anzjanità attiva li hija fiċ-ċentru tal-politika ta' dan il-Gvern filwaqt li elenka numru ta' proġetti oħrajn b'dan l-istess prinċipju. Semma fost oħrajn kif fl-aħħar ġimgħat infetħu ċentri ta' dan it-tip fl-ibliet tal-Kotonera. Dan fil-waqt fil-budget żdiedu l-pensjonijiet u lotja lill-anzjani li jibqgħu jgħixu fil-komunità. Il-Prim Ministru żied jgħid li l-anzjani il-Gvern irid ikompli taffilhom il-piżijiet fosthom b'aktar mediċini mogħtija mingħajr ħlas u kura aqwa fil-komunità flimkien ma' komunitajiet iktar siguri. Il-Prim Ministru kkonkluda li l-anzjani sawru lil dan il-pajjiż u bnewh mix-xejn b'ħidmiethom u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jibni fuq dak li jagħmlu flimkien magħhom. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Lokal Joseph Azzoppardi rrefera għal dan il-proġett bħala ħolma li saret realtà residenti Marsin e kif iċ-ċentru ta' matul il-jum ser ikun qed jintuża wkoll fost oħrajn għal korsijiet edukattivi mhux biss għall-anzjani iżda wkoll għall-adulti u għat-tfal. Ħafna drabi l-anzjani jispiċċaw waħedhom id-dar u issa se jkollhom ċans jiġu ġol kunsill binja fil-qalba tal-Marsa, binja li issa moderna u attrezzata bil-computers, għandna wkoll il-proġektor jistgħu jaraw xi film u affarijiet hekk li fl-aħħar mill-aħħar jedew u jimlew il-ħin ta' filgħodu. Fl-istess ħin ikunu qegħdin jitgħallmu wkoll. Azzoppardi tenna wkoll l-importanza ta' dan il-proġett u kif jikkumplimenta oħrajn li saru favur l-anzjani. Dan huwa t-tieni naħseb l-ikbar proġetti li saru għall-anzjani f'din il-leġislatura. Għaliex sena ilu nedejna il-vanna l-anzjani u għamel ġid kbir għaliex is-servizz ftaħnieh mit-tnejn sas-sibt u issa bid-daycare center l-anzjan se jkollu fejn imur. Intant spikkaw il-kommenti pożittivi tal-anzjani li se jkunu qed jintlaqtu direttament u b'mod pożittiv minn dan l-investiment. Nilqgħu b'suċċess kbir għax aħna qatt ma kellna xejn u għandna fejn imorru. Għax jew titmur il-Ħamrun jew tmur Santa Ventra u hekk għandna ċ-ċentru tagħna. Għad ħafna lill-anzjani, għadna ħafna. U kellna oħra hekk. Għamlilna ġabilna il-Labor Office ukoll hawn. Ġil ma qollux niġu l-ħamra, kemm niżlu għaw u nirdew minn kollox.